Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said kien jaf sew bl-iskandlu f'Għawdex. Dan minkejja li fl-aħħar ġimgħat dejjem sostna mod ieħor. Il-ħadd filgħodu il-Malta Today ippubblikat email bejn il-whistleblower, kuntrattur Awċi u Chris Said. Fl-email il-kuntrattur tkellem dwar eluf ta' euro li kellu jieħu għal xogħlijiet għal kostitwenti privati ikkummissjonati mill-Ministeru ta' Għawdex. Xogħol li seħħ taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista u li kien immexxi mir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Fost oħrajn lil Chris Said il-kuntrattur qallu hekk. Dr. Said, fuq ix-xogħol li sar fil-privat għall-voti jien ħanibqa' b'xejn. Jekk jogħġbok dan ix-xogħol sar għall-voti biss. Ħallsuni d-dejn għax inqiegħed minn taħt u qiegħed inħallas l-interessi. Dan ma kienx l-ewwel kuntatt bejn il-kuntrattur u l-Partit Nazzjonalista, kuntatti li ma kinux biss elettroniċi. Jirriżulta wkoll li anke l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien jaf b'dak li kien għaddej. Inti taf b'dan għax kont mistieden għandek fl-uffiċċju tiegħek u semmejtlek xi affarijiet u imqar Dr. Busuttil jaf b'dan kollu għax kont mistieden fl-uffiċċju u kombinazzjoni iltqajna fil-lift. Fl-email il-kuntrattur semma dik li sejjaħ lista żgħira ta' xogħol għall-voti. Fosthom ġibjun fin-Nadur, kantina ġo Rabat u konkos u ġebel il-persuna ġo l-Arb biex impnew żewġ sulari u garaxxijiet. Semma wkoll triq fejn taret il-kamra tan-nar fil-Fontana u car parks u garaxxijiet privati u toroq privati bla ammonti. Barra minn hekk żied jgħid jekk forsi għandek xi dubju li x-xogħol ma sarx, nista' nibgħatlek album sħiħ ta' ritratti. Ftit tal-jiem wara li l-kuntrattur batlu email oħra biex ifakru fis-sitwazzjoni tiegħu, Said wieġeb hekk. Bonġu, ejja niltaqgħu ħalli naraw x'pass imiss. Se ngħinek kull kif nista'. Is-Sibt, 3 ġimgħat wara li kienet żvelata l-istorja, Said ammetta li kien kellem lil whistleblower. Iżda sas-Sibt, jum qabel kien żvelat l-email baqa' jsostni li ma kienx jaf b'dak allegat li sar xogħol fil-privat b'fondi pubbliċi. Nagħti ċans il ħadd ieħor. Kont taf x'qed jiġri f'Għawdex, Dr. Said. Diġà qedtlek li jiena ma kellix ħiel ta' dak li huwa allegat illum.